Illum hija l-festa ta' San Pietru ta' Alacantra. Imwieled f'familja nobbli, Pietru studja l-liġi f'Salamanca l-Università. U meta kellu 16-il sena issieħeb fl-hekk imsejħa Osservanti Franġiskani. Huwa laħaq superjur ta' dar ġdida qabel l-ordinazzjoni tiegħu bħala qassis fl-età 39 sena, ġie elett provinċjal. Kien predikatur u suċċessur kbir. U qatt ma fittex attenzjoni huwa ipprefera s-solitudni. Pietru kien jiċċaħħad ħafna mill-ikel u mill-ħwejjeġ. Huwa kien jgħid li kien jorqod biss 10 minuta kull lejl bħala qatt penitenzjali. Fl-1554 Pietru rċieva permess biex jifforma grupp ta' Franġiskani li jsegwu r-regola ta' San Franġisk. Dawn il-patrijiet kienu magħrufa bħala Alacantrani. Uħud mill-patrijiet Spanjoli li waslu mit-Tramuntana u min-nofsinhar tal-Amerika fis-16, 17 u 18 seklu kienu membru ta' dan il-grupp. Fl-aħħar tas-seklu 17, l-Alacantrani ġew magħquda mal-patrijiet osservanti li jiffurmaw l-ordni tal-patrijiet minuri. Bħala direttur spiritwali lil Santa Teresa, Pietru ħeġġiġa biex tqajjem ir-riforma tal-Karmelitani. Il-predikazzjoni tiegħu ġab miegħu ħafna nies għal ħajja reliġjuża, speċjalment għall-ordinazzjoni Franġiskana sekulari u għall patrijiet. Huwa ġie ikanonizzat fl-1669.